L-attakk li beda l-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil fuq il-Ġudikatura ssokta fil-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista l-Ħamis filgħodu. Il-messaġġ ta' Busuttil din id-darba kien rifless f'editorjal kontra l-imħallef Antonio Mizzi fejn fih intqal ukoll li Malta mhux pajjiż normali. Kien il-ħadd l-ewwel darba li Busuttil qal li f'każ li beda ma kienx se jkun hemm ġustizzja għax l-imħallef inserta miżżewweġ lill-membru tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi, xi ħaġa li ġabet il-kundanna tal-Kamra tal-Avukati. Iżda li Antonio Mizzi inserta se jisma' l-każ skont skeda tal-qorti, in-Nazzjoni kummenta dwaru hekk. Tajda biss tistaqsi din aħbar ta' barra minn xi Repubblika tal-Banana, imma billi l-pajjiż qiegħed fl-Unjoni Ewropea tħokk rasek aktar. Saħansitra skont in-Nazzjon, Antonio Mizzi lanqas imħallef ma kellu jinħatar minħabba li l-poplu għażel lil martu biex tirrappreżentah. Imma aħna ma ngħixux f'pajjiż normali, kompla jgħid l-editur tan-Nazzjon li kompla jipprova jitfa' pressjoni bla qies fuq l-imħallef. Aġir li dwaru l-Kamra tal-Avukati ikkummentat it-tnejn u qalet li dawn it-tip ta' kummenti jikkostitwixxu pressjoni mhux xierqa fuq l-onorevoli mħallef ikkonċernat u jeċċedu kull limitu ta' prudenza u responsabilità fil-konfront tiegħu. Saħansitra qalet li l-Kap tal-Oppożizzjoni kellu jirtira tali allegazzjoni, xi ħaġa li ma saritx, anzi qed tippersisti fl-attakk il-medja tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kamra appellat lil kull min għandu influenza fuq l-opinjoni pubblika, inkluż ġurnalisti u bloggers u b'mod partikolari l-politiċi biex irażnu l-kummenti fil-konfront tal-Ġudikatura. Il-Ġudikatura għandha dejjem titħalla taqdi dmirijieta b'serenità u mingħajr intħil jew pressjoni, kompli tiżżid fl-istqarrija il-Kamra tal-Avukati.